L-aħħar żviluppi fil-Libja mistennija jkollhom impatt fuq il-bqija tal-Ewropa. Bil-Prim Ministru Ingliż David Cameron iwissi dwar teddida ta' mewġa qawwija ta' migrazzjoni lejn l-Italja. Dan wara li l-Gvern ta' Tripli l-ġimgħa ddikjara stat ta' emerġenza kif fil-Libja waslu 4 uffiċjali tal-Gvern Tunita infassal min Nazzjonijiet Magħquda u rikonoxxut internazzjonalment. Fi kliemu l-Ministru għad-Difiża Franċiż hu maħsub li fil-Libja hemm madwar 800,000 persuna lesti biex jaqsmu l-Mediterran fi vjaġġ lejn ħajja aħjar. Dan filwaqt li ftit tal-ġimgħat ilu il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Grek indika li l-immigranti qed jesploraw rożod ġodda fi triqithom lejn l-Ewropa. Fid-dawl ta' dan kollu fit-18 ta' April il-Ministri għad-Difiża Ewropej se jiltaqgħu mal-Ministri għall-Affarijiet Barranin bil-għan li flimkien jindirizzaw din il-kriżi l-ġdida. Fl-istess waqt għandhom jiltaqgħu wkoll il-mexxejja tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea biex jiffurmaw miżuri għall-ibħra territorjali Libjani. Minkejja dawn l-isforzi il-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi esprima xettiġiżmu dwar il-pożizzjoni Ewropea kontra l-migrazzjoni irregolari u sejjaħ għal pjan li jindirizza l-problema b'mod holistiku. Dan b'mod speċjali fid-dawl ta' mezzi ġodda li l-migranti qed jesploraw biex jilħqu l-fini tagħhom wara l-għeluq ta' bosta fruntieri. Għalkemm għad m'hemm l-ebda indikazzjoni fir-rigward l-Italja u l-Albanija qed iqisu l-Baħar Adriatiku bħala wieħed minn dawn il-mezzi alternattivi. B'hekk kompla jiżdied il-peace fuq l-istituzzjonijiet Ewropej waqt li żdiedu wkoll il-mistoqsijiet fuq ir-rieda li din il-kriżi tiġi indirizzata b'mod effettiv.